F'dak iż-żmien Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bagħat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew il-ħadd ieħor? Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li din tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lill-foqra. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. X'ih biex taraw fid-deżert? Qasbad ix-xejjer marrieħ? X'ih biex taraw? Raġel li jibes fin, dawk li jilbsu fin fil-palazzi ta' slaten issibhom. Mela x'ih biex taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub: Ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost li tin-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-salta ta' Smewiet u akbar minnu. Il-kelma tal-mulejjin. Aħna nippreparaw b'entużjażmu anke b'fer, b'istennija għal-miliet ta' min nilqgħu il-kelma li Ġwanni il-Battista jibgħat iwassal lil Ġesu. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Ir-risposta d-darba tkun fil-qalb tagħna. Aħna lil min qegħdin nistennew dan il-miliet? Min hu dak Alla għalina li se jitwieled minn Marija Verġni? Lesti nilqgħuh? Aħna ppreparati tajjeb biex nilqgħuh? U nistgħu nifhmu wkoll id-dilemma, il-problema li ġiet lil Ġwanni l-Ammiet, Ġwanni l-Battista, li kien għammet lil mulej fil-Ġordan u issa wara l-arrest tiegħu minn Erodi kien il-ħabs. Fis-silta li għadna kemm smajna, Ġwanni huwa ħabsi. Niftakru wkoll fil-priġunieri li llum qegħdin jinġabru mal-Papa fil-ġublew tal-priġunieri, hemm ukoll uħud minn ħutna li qegħdin mal-Papa l-jum 14 tal-għodu għall-ġublew tal-ħabsin. Ġwanni kien wieħed minnhom. Bħalma kellu jkun Ġesu wkoll arrestat u għamel lejl fil-ħabs l-ewwel ta' Anna u mbagħad ta' Pilatu. U Ġwanni jifhem li jrid jgħaddi il-bxara tajba li l-Messija wasal imma jrid ikun ċert. Anke għaliex dak li kienet jisma' dwar Ġesu ma kienx dwar Messija ta' qawwa, ta' poter, imma Mossija ġwejjed li qasba mġelġla ma jiksirix, mużbieħ inemnem ma jitfiex, li meta tkellem fuq innifsu qal jinta qalb ħelwa u umli. Imma dawn hu l-mestija jew nistennew il xi ħadd ieħor. Ir-risposta ta' Ġesu hija risposta li nħarsu
lejn il-fejqan li ġab fostna. U l-aħwa jekk nixtiequ nistennewh mod sabiħ u nilqgħuh ta' tabib tar-ruħ kif inhu tassew f'dan il-miliet jew nitolbuh li aħna nkunu fost dawk il-fqar li għandhom bżonn l-aħbar it-tajba, fost dawk il-morda li għandhom bżonn it-tabib. U Ġesu lil Ġwanni jibatlu din ir-risposta. Bata ma' dawk iż-żewġ dixxipli li marru għand Ġesu qalulu inti jew nistennew il-ħadd ieħor. Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar li qegħdin tisimgħu taraw. U Ġesu jitkellem dwar kategoriji ta' mard fiżiku li f'dan l-istaġun l-istedina tiegħi la nifhmuh ukoll fuq livell spiritwali u napplikaw ħalina. L-omja jaraw. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna infiqu mill-lama tagħna u fil-proxmu kollu tagħna naraw lil Ġesu. Dak li għamiltu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Ġesu jagħti t-tieni sinjal, it-sopob jimxu. Jekk aħna fit-triq tal-ħajja nisranija inħossuna dgħajfin u notru jew naqbdu triq differenti, ejjew nitolbu lil Mulej f'dan l-avvent u f'dan il-miliet li nerġgħu nimxu b'ħeġġa fit-triq it-tajba. Il-lebrużi ifiequ t-tielet sinjal. Il-lebrużi li kienu bil-marda tal-ġdiem li fi żmien Ġesu mhux biss kienet tittieħed imma ma kienx hemm fejqan għaliha, kienu l-imwarbin tas-soċjetà. Se nagħmlu aħna biex inħossuna parti mill-familja ta' Ġesu, biex inħossuna mill-qwajn u fl-istess ħin nagħmlu ħilitna li fostna ma jkun hemm ħadd li jħossu eskluż, emarġinat, imwarrab. It-torox jisimgħu. Tafu aħna x'ngħidu l-Maltin u l-Awċin, l-ikbar trux min ma jridx jisma'. U nitolbu l-Mulej li f'dawn il-ġranet qaddisa jiftħilna widnejna għal kelma ta' mħabba li jrid waslilna, għal kelma ta' maħfra, għal kelma ta' tama. It-torox jisimgħu. Il-mejtin iqumu. Fis-sagrament tal-qrar l-aħwa aħna nerġgħu ninataw ħajja ġdida. Nerġgħu inqumu mill-qabar tal-mewt ta' dnub u l-Mulej ħaddanna u jitfa' fuqna n-nifs ta' ħajja ġdida. Kemm tkun ħaġa sabiħa li biex nippreparaw tajjeb għal dan il-miliet nersqu li s-sagramenti tal-fejqan li jagħtuna d-dawl isaħħulna saqajna biex nimxu fit-triq it-tajba, jilqgħuna mill-ġdid fih dan il-Knisja, jiftħulna widnejna għal kelma tal-imħabba u tal-ħniena, jerġgħu jagħtuna ħajja ġdida. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina b'għatna Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-Missier
u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għatil li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqarma mudija waħda l-maghfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti imqawin bit-tama mimlijin bil-ferħ ejju resqu t-talb tagħna quddiem il-Missier li tolbu għall-Lusija tiegħu l-Papa l-jum 14 u għal-ħutna l-ħabsin li llum qegħdin jiċċelebraw il-ġublew tagħhom miegħu ġewwa Ruma. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għalina biex dan il-miliet ikun għalina miliet ta' fejqan spiritwali ta' diġdid fir-ruħ. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li f'dan il-miliet huma addolorati minħabba l-luttu, minħabba l-mart, minħabba xi firdiet kifra tal-ħajja biex il-mulej ikun il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu l-grazzja ħanajda b'Ingliż li f'dawn il-ġranet niftakru f'din il-frażi sabiħa that Jesus is the reason for the season li aħna qed niċċelebraw il-miliet minħabba Ġesu u t-twelid tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal tant nies ġenerużi li f'dawn il-ġranet minn issa tant opportunitajiet ta' solidarjetà idaħlu jdejhom fil-but u juru li qed jaħdmu f'ħadd ieħor. Mhux biss fl-Istrina u fil-maratona tad-Dar tal-Providenza, imma f'tant inizjattivi oħrajn. Il-mulej jibierek u jkattar. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.